Raġel ta' 39 sena miż-Żejtun instaf f'ċirkostanzi li waslu għal mewt tiegħu fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. Dwar dan il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar indirizza konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu. Rridu ngħidu llum għal-ħabta ta' 3 u 5 ta' filgħodu, meta l-Pulizija tal-Lokab kien għassa l-Lokab kien qiegħed jiċċekkja ċ-ċelel, osserva li kien hemm persuna detenuta li kellu l-iżgħar imdawwar monqu u marbut mal-ħadid tat-tieqa. Ir-raġel kien qed jinżamm arrestat wara li nstabu 11 kilogramma droga eroina u kokaina f'żewġ residenzi tiegħu fiż-Żejtun u fil-Marsa. Meta l-Pulizija sab li r-raġel fil-lokab issejħu membri oħra tal-Pulizija. Ir-raġel ingħata l-ewwel għajnuna u ssejħu l-paramediċi. Ir-raġel ittieħed l-isptar iżda siegħa wara kien iċċertifikat mejjed. Il-Kummissarju tal-Pulizija stqar li ta' ordni biex il-Pulizija ma tersaqx lejn iċ-ċella fejn instab ir-raġel. Ingħatat ordni minni sabiex l-ebda membru tal-Pulizija ma jersaq lejn il-post u l-investigazzjonijiet għandhom isiru biss mill-maġistrati inkwirenti u l-esperti innominati minna. Dan għal trasparenza assoluta. Din ma kienx l-ewwel darba li r-raġel kien arrestat. Brabta ma' sejba ta' droga u kien se jitressaq il-qorti tul il-jum tal-ġimgħa.